Bħal ħafna dilettanti tal-ġimgħa l-kbira, John Sammut flimkien moħrajn kien itella wirja l-okkażjoni b'inkwatri maħduma bi-żmid. John spjegalna kif isir dan ix-xogħol tal-idej. Irid ikollok il-materja prima tiegħu, il-materja prima li nuża jien hija is-smid. Is-smid jiġi mħallat bil-powder color, bil-kulur ta' trab, u toħroġ tones differenti, kuluri differenti, jiġu poġġja ġo bowls, u hekk ikollok preparat il-xogħol, il-kuluri. Imbagħad l-għodda minflok il-pinsell huwa l-kuċċarina. Il-kuċċarina fiha teknika kif trox bil-mod fuq dak li inti tipproduċi, ġifieri jekk ħadd tagħmel disin, jekk ħadd tagħmel pittura, hija l-kuċċarina li ħatrox bil-mod fuq fejn inti titwadda biex minflok tpinġi bil-pinsell tpinġi bil-kuċċarina. John għalinna wkoll li n-namra għal dan id-delizzju nibtet fih madwar 45 sena ilu meta qassis kien jieħdu l-wirjiet tal-ġimgħa l-kbira. Mmorru naraw il-wirjiet ma' ċertu saċerdot minn Mellieħa, Mose de Bono li għadu minn Liblomor, kien joħodna naraw dawn il-wirjiet u minn hemm nibtet din lejra għal dan xogħol. U dejjem insaqsi u nħuf u nara kif isir. U minn hemm bdejtu. Fil-waqt li wara d-dispjaċir għaliex għal sena oħra il-wirja mhux se ssir, John qal li din qed titfakkar permezz tal-medja soċjali. Ħadd hu jiġifieri bħal kull dilettant sewwa tal-ġimgħa kbira, sewwa tal-festi, sewwa ta' kull attività oħra li ssir. Dak li tieħu peġir tagħmel ma jistax isiru. Jiġifieri qed iwadbu fuq il-Facebook u l-mezzi soċjali oħra biex dak li jkun jieħu pjaċir jara dak li kien isir qabel. Mana temmi sostni li jemmen li dan id-delizzju se jkompli għaddej minn ġenerazzjoni għall-oħra. Dejjem jisu jinbet xi ħadd, dejjem ikun hemm xi ħadd li jieħu interess illi jitgħallmu dan ix-xogħol.